sarana muro anne humbari sarana kaho hanze humbari tonante. Il-Papa Franġisku ftit ġranet ilu fit-12 ta' frar tal-id-dinja tagħna waħda mill-isbaħ eżortazzjoni apostolika it-trimin tiegħu bħala frott tal-esperjenza ta' mixja li huwa għamel flimkien ma' madwar 180 nisqof tal-Amazonja fis-sinodu li sar f'Ottubru tas-sena l-oħra, sena 2019. Hija l-esperjenza tiegħu bħala maġisteru ordinarju tagħna din l-eżortazzjoni u semmija bħal karta ta' mħabba Aziza Amazonja. Hija eżortazzjoni apostolika li għandna naqrawha b'ħafna fidi. Il-Papa jgħidu stess li mhux qed jiktibha biex tieħu post id-dokument final tas-sinodu tal-isfijiet, dak id-dokument ġie ppreżentat flimkien ma' din l-eżortazzjoni u għandu jinqara u jinħadem ukoll kif il-Papa stess talab lill-isfijiet tal-Amazonja fl-aħħar tas-sinodu. Din il-karta il-Papa joħlom fis-sens tajjeb tal-kelma, l-kelma li juża huwa il-ħolma li huwa għandu u jsemmi 4 ħolmiet għall-Amazonja li tanti għal-qalbu il-Papa Franġisku. L-ħolma hija l-ħolma soċjali, fejn il-Papa jistidinna li jinna l-koll, anki għanna li qegħdin naħdmu hemm fl-Amazonja bħala missjonarju, jistiden l-Knisja biex tkun vuċi għal dak li m'għandhomx vuċi, mod speċjali għal dak l-eluf ta' indiġeni, ta' nies nattivi li jgħixu mxerdin mal-Amazonja li jibatu minħabba ħafna deċiżjonijiet politiċi u ekonomiċi, kemm nazzjonali u kemm internazzjonali, fejn minorija ta' nies isiru sinjuri bl-industrija li nħolqot mingħajr ma jieħdu f'konsiderazzjoni l-bżonnijiet ta' dawn in-nies li jibatu minħabba din l-industrija. Il-Papa isemmi f'din l-eżortazzjoni li dan huwa qatt kriminali u inġustizzja kbira. U bħala Knisja għandna niddefendu lil dawn il-foqra. Il-tieni ħolma li l-Papa jsemmi l-ħolma kulturali. Żgur li l-Amazonja barra li hija l-qalb bioloġika tad-dinja, diversità ta' flora u fauna li hemm, hija wkoll l-qalb ħanejdilek kulturali tad-dinja. Għax in-numru ta' kulturi diversi li hemm mxerdin mal-Amazonja, dawn id-9 pajjiżi li tmiss l-Amazonja fihom, hija tant kbira. Il-Papa jistiden lill-Knisja, jistiden lilna biex nitalmu nisemgħu u nitalmu minn dawn il-kulturi. Kull kultura għandha s-sabiħ tagħha. U meta naħdmu biex inkabru kultura ma jfissirx li nbidluha jew neqirduha, anzi lejnuha tikber bħala kultura stess. It-tielet ħolma hija l-ħolma ekoloġika tant tal-qalb il-Papa Franġisku f'sintonija mal-Laudato Si, il-Papa jistiden li għandu jkun hemm bidla fis-stil tal-ħajja. Rridu nieħdu ssib l-ambjent, ma nistgħux nibqgħu kif sejrin, neqerdu, fisem il-progress, neqerdu n-natura. Ma ninsewx li tħobb il-natura ma tfissirx li tużaha imma li tiħossiba. U l-aħħar ħolma hija l-ħolma ekklesjali. Li nfittxu toroq ġodda kif għandna nkunu Knisja. F'din il-ħolma l-Papa dejjem isemmija minn żmien il-Vatikan it-tieni tissemma l-inkulturalizzazzjoni. Il-Vanġelu mhux marbut ma' kultura waħda. Għandna nxerdu l-Vanġelu ma' kulturi kollha u modi ġodda. Nirrispettaw il-kultura. Għandna insibu l-modi, elementi fil-kulturi amazoniċi li bla dubju ta' xejn huma elementi tajbin ħafna li jistgħu jintużaw fil-katekesi, fil-liturġija. Inwasslu l-Vanġelu, l-bxara tajba mingħajr biża' jgħidilna l-Papa. Inwasslu l-Ġesu permezz tal-kultura, tal-post. Il-Papa ukoll isemmi hawnhekk l-Ewkaristija. Kemm importanti il-preżenza tal-Ewkaristija mhux biss bħala ċelebrazzjoni ta' fidi, però dik li toħloq Knisja. U għalhekk huwa importanti il-preżenza tal-Qassis.
tal-Ministru ordinat li hu morbut ħaġa waħda mal-Ewkaristija. U għalhekk il-Papa jħeġġiġna biex nitolbu l-vokazzjonijiet, biex nħeġġu missjonarji jekk hemm ħeġġa missjonarja tmur l-Amazonja, ħalli dan li rħulem xerdin mar-rainforest kollu tal-Amazon ma jibqawx bla Ewkaristija. Ma jidħolx il-Papa fid-diskussjoni ta' irġiel biż-żewġin isiru qassisin, ma jidħolx fija dik id-diskussjoni, jmur il-fuq minna. U jedinna li għandu nkunu aktar knisja lajkali, fejn mhux kollox il-qassis importanti, però anke l-lajċi li jqumu l-lajċi u nsibu il-preżenza tagħhom fil-knisja. Karta mill-isbaħ Aziza Amazonja, ejjew naqrawa u ngħixuha. U aħna li naħdmu hemm ejjew naħdmuha, nagħmluha realtà biex ma tibqax biss ħolma imma ssir knisja ġdida.